Ġew anke tfal tal-iskola jġibu rigali taħt is-siġra għal tfal oħra li m'għandhomx ix-xorti li jkollhom rigal taħt is-siġra tal-miliet tagħhom. Dan kien kliem l-uffiċjal tal-Komunità tal-Leża Ernest Grima li flimkien mal-kollega tiegħu Darren Vella l-ġimgħa kienu qed jilqgħu ir-rigali taħt is-siġra tal-miliet fi Pjazza Kastilja. Rajt tfal mill-iskejjel ġew iwadbu r-rigali tagħhom taħt is-siġra u anke xi familji ma' tfal tagħhom. Bħalissa taħt din is-siġra tal-miliet qed jinġabru r-rigali li qrib jum il-miliet se jitqasmu lil tfal fil-bżonn. Dan qed isir bħala parti mill-inizjattiva ta' Mart il-Prim Ministru Lidja Qabela u bintom Georgia May li għat-tielet sena konsekuttiva qed jagħmlu appell ieħor lil Maltin u Lawċin biex jaħsbu f'rigal għal tfal fil-bżonn. Ir-rigali se jibqgħu jinġabru sal-21 ta' Diċembru. Imbagħad qabel ma jitqasmu l-tfal se jiġu skenjati u mpoġġija flimkien fost l-oħrajn skont l-etajiet. It-qassim se jsir minn numru ta' korpi dixxiplinati fosthom il-Leża. Nkunu qegħdin mal-forzi dixxiplinati l-oħra li nkunu qegħdin nqasmu r-rigali l-familji. Rigal b'imħabba hija inizjattiva li tara li jitfal kollha Maltin u Lawċin jesperjenzaw il-ferħ li jġib magħhom ir-rigali f'dawn iż-żminijiet. Din is-sena l-inizjattiva Rigal b'imħabba qed tinfirex ukoll mal-irħula f'Malta u f'Għawdex.